Illum niċċelebraw is-sollenità tal-qaddisin kollha u l-Knisja tfakkarna fis-sejħa universali għall-Qdusija. Kien bħallum 75 sena ilu li l-Papa Piju XII ipproklama bħala domma tal-fidi li Santa Marija ġiet meħuda fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem bħala sinjal ta' tama u faraġ għalina. Il-qaddisin inkluż Santa Marija kienu bnedmin bħalna li jgħixu fid-dinja b'diffikultajiet, sfidi u opportunitajiet bħal manna aħna, imma għażlu li jgħixu ħajjithom fil-Qdusija brabta mar-rieda tal-Alla. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien mal-kor. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tjeżis inġbarna flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija, biex niltaqgħu ma' Ġesu. Ġesu li jimlina bl-imħabba tiegħu għax l-ewwel qabel kollox jaħfrilna ħtijietna. Ejjew nħossuna maħfurejn, meħlusejn, mit-toqol u mill-pisijiet tal-sens taħtija li nġorru fil-ħajja tagħna meta nisbaljaw. Il-mulej meta aħna nersqu leh fidi u b'umiltà jaħfrilna. Fiskiet ejjew nitolbuh maħfra tal-ħtijiet tagħna. Nitolbu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti
li jiena dniebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-għajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lil qaddisin tiegħek kollha f'daqqa. Għall-merti tagħhom il-qattalb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra il-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla,
u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-Ħaj min-naħa tal-Lvant u bleħen għoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom: tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien l-att tal-issiġillati. 144,000 is-siġillati minn kull tribù ta' ulied Iżrael. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù u minn kull poplu u lsien weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-biesi twal bojjot u bil-frijej tal-palm f'idejhom u ollew leħenhom u bdew jgħidu: Is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen. It-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-rat ta' ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: dawn li għandhom l-ilbiesi twal bojjot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, għetlu jien. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien: dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier, nistgħu nissejħu ulied Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna ulied Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna wkoll inkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u imtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kif ra l-folol tela fuq il-muntanja u wara li qgħad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu. U hu fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: Ħejjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħejjin l-imnikta għax huma jkunu imfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma ikollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu imxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħnina. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lill-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li jitallaw. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitakom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum fid-dinja tagħna jistona u jistona ħafna. Min se jifhimha ħenjin il-foqra fl-ispirtu, min se jifhimha ħenjin l-imnikta, min se jifhimha ħenjin dawk li huma persegwitati, min se jifhimha ħenjin dawk li jħennu, min se jifhimha. Kważi kważi u lingwaġġ li nħossuh il-bot minna, però żgur li għandna bżonnu ħafna b'mod speċjali fid-dinja li qed ngħixu fija. Bħalissa. Qed ngħixu fi żmien min iħobb jaqra żgur hekk jinduna li qed ngħixu fi żmien ngħidulu tal-instant gratification fi kliem ieħor illi qisu kulħadd, kull wieħed u kull waħda minna qisna illuppjati u qisna il-ħin kollu nfittxu kif inkunu sew issa. Allura jekk jien fejn naf jien irid imur nixtri xi ħaġa minn ġoħanot, possibilment nipprova mmur f'ħin illi nasal bil-karozza sa quddiem il-ħanut. Illi jekk jien għandi bżonn nixtri xi ħaġa, jien se nipprova nixtriha mill-aħjar li nista' mill-aqwa, imma jekk jista' jkun b'inqas flus. Jekk jien u l-ħin kollu kontinwament infittxu din il-kuntentizza issa, jekk jista' jkun issa. U tafu kif sirna aħna għall-issa, jekk jien irċivejt riżultati li minix nifmu sew jew ma nafx ngħid li sewwa fuq saħħti, issa rrid inkun naf, issa. Allura jekk ma nsibx it-tabib jew ma nsibx l-ispeċjalista, ħanfittex fuq Google, issa rrid inkun naf, issa. Instant gratification. Il-Vanġelu tal-lum imma jallimna xi ħaġa oħra. Jallimna li l-gratifikazzjoni vera, l-kuntentizza vera, rridu
nieħdu paċenzja nistennewha u nibnuha bil-mod. Irridu nieħdu paċenzja nibnuha permezz ta' atti żgħar jew kbar tal-imħabba. Irridu nibnuha permezz tal-paċenzja illi mhux mill-ewwel ikollna riżultat u mhux mill-ewwel se niksbu il-ferħ f'qalbna. Irridu nibnuha bil-mod. U li min il-verità? Min għandu raġun, Ġesu jew id-dinja ta' żmienna? Ippruvaw riflettu ftit x'inhi toħloq id-dinja ta' żmienna permezz ta' dejn il-loġika tal-instant gratification. Instant gratification minn fejn iġej l-ewwel qabel kollox. Min ippreżentajlna qudiemna? Id-dinja tal-ekonomija, l-flows. Il-flows. Għax jien bil-flows tista' tagħmel kollox. Għandna din l-illużjoni qed ngħixu din il-ħolma, din l-utopija. Imma jekk aħna nemnuha din l-utopija, din il-ħolma, ir-rota tal-flows se ddur u ddur ħafna. Għax inti x'ma tagħmilx, ma tħallax biex tkun sew issa, x'ma tħallax biex tkun sew issa. Ġesu jallimna stil ieħor, mod ieħor, l-istejl tal-paċenzja u ta' atti żgħar jew kbar ta' mħabba. Aħna ngħidu wkoll forsi l-kelma tidher naqra qibsa, is-sakrifiċċju. Illum il-kelma sakrifiċċju saret tistona u tistona bil-kbejr. Ħanejdu la mħabba. Imħabba illi tasal biex saħansitra kultant tiċħat lilha nfisha. Imma hu dan l-istejl ta' Ġesu illi lill-bniedem iħallih bniedem tas-sew. Huwa dan l-istil ta' Ġesu meta jien bil-paċenzja kollha għatta mħabba wieħed wara l-ieħor lejn l-oħrajn, lejn dawk li kultant ma jġibulix rispett. U b'dan il-mod li jien nibni xi ħaġa u nibni xi ħaġa ta' veru. X'nibni? Nibni flimkien ma' oħrajn, nibnu flimkien din is-saltna ta' Alla fuq l-art. Nibnu flimkien din id-dinja l-ġdida. Nibnu flimkien dan il-mod ġdejt kif Ġesu jimmaġina li aħna nkunu flimkien ngħixu flimkien kuntenti. Meta ma nfittix biss jew prinċipalment lili nnifsi, imma nfittex ukoll li ngħin lil ħaddieħor. Infittex li nħobb il-ħaddieħor fi kliem iktar sempliċi. Ġesu permezz tal-festa tal-lowm, il-festa tal-qaddisin kollha, mingħajr ma noqogħdu nimmaġinaw x'hekk il-qaddisin itiru fis-sema, mingħajr ma nimmaġinaw ħafna nies lebsejn u jifirħu kuntenti. Immaġinazzjoni kollha tagħna li għandna bżonna din l-immaġinazzjoni biex forsi jkollna ħjiel ta' xi ħaġa. Biex forsi jkollna ħjiel ta' xi ħaġa. Mingħajr ma nagħmlu dan kollu, is-sempliċità u l-konkretezza tal-festa tal-lowm tikkonsisti fiex? Fil-ferħ tal-imħabba. L-imħabba wkoll iġġib magħha ferħ li bil-mod qegħdin nitilfuh. Meta inti tħobb persuna, meta inti tħobb tifel, tifla, meta inti hu paċenzja trabbih, meta inti hu paċenzja tkun miegħu, anki jekk tista' tagħmel xi ħaġa oħra li forsi tġiblek iktar profitt, tġiblek iktar flows, imma tiddeċidi tagħżel li tkun mal-persuna, li tkun miegħu, li tkun preżenti f'ħajtu sa minn meta għadu żgħir u tkun miegħu takkumpanjah sakemm jikber. Mur għoddhom dawk l-atti ta' mħabba li tkun għamilt. Meta jien tiddeċiedi illi ħajtek tgħaddija fil-preżenza ta' persuna li tħobb il-persuna, timxi magħha pass pass fil-ħajja, tgħix magħha kull mument ta' dwejjaq li jkollha, terfa' magħha kull pejs u kull problema li jkollha fis-sagrament ta' żwieġ. Mur għoddhom dawk il-mumenti ta' mħabba. Imma dak li jġib il-vera kuntentizza, dak li jġib il-veru ferħ, dak li jġib il-veru għena. Meta il-ferħ insibuh, jirnexxilna nsibuh ukoll fl-imħabba. Ħanejdu hekk ukoll fl-imħabba. Għax ħafna drabi llum il-ferħ qegħdin nfittxuh kull imkien barra hemm fejn hu fil-verità.
Il-ferħ veru qiegħed fl-imħabba. Meta jien nippruvaw il-ħajja tagħna, l-ħin tagħna, l-esperjenzi tal-ħajja tagħna ngħixuhom kbar jew żgħar, ngħixuhom fl-għotja tagħna lill-ieħor, fl-imħabba tagħna lill-oħra, fl-għajnuna lil xulxejn, fil-maħfra lil xulxejn. Dan hu din hi l-festa, din l-essenza, il-qofol tal-festa li qegħdin niċċelebraw. U meta infakru l-75 anniversarju tal-proklamazzjoni tad-domma tal-Assunta, maħniex għajr nerġgħu nagħmlu underline, nagħmlu enfasi fuq din il-verità ta' Ġesu. Illi il-gratifikazzjoni lena veru irridu nibnuh, naħdmu għalih bil-mod. U jiġi u jasal. Marija fil-glorja tas-sema bir-ruħu bil-ġisem mhix għajra għalina għal kull wieħed u kull waħda minna tħabbira permezz tal-ħajja tagħha, messaġġ pożittiv, Vanġelu, aħbar tajba għalina, illi meta nippruvaw fil-momenti tal-ħajja tagħna żgħar sempliċi ngħixuhom bl-imħabba kif għexithom hi, mingħajr ma nfittxu lilna nfusna imma nfittxu lill-oħrajn, hemm hi l-glorja vera mhux biss tar-ruħ imma wkoll tal-ġisem. U mhux biss fil-ħajja li ġejja imma wkoll f'din id-dinja. Ejjew nitolbu lil Mulej aħna li nieħdu sehem kontinwament f'dan il-ġest li jagħmel Alla lina, l-għotja tiegħu innifsu. Interessanti għax Ġesu fis-sagramenti tiegħu jagħżel stil wieħed, m'hemmx stil ieħor, stil wieħed li jagħtina lilu nnifsu. Jagħtina lilu nnifsu fil-Magħmudija, jagħtina lilu nnifsu fis-sagrament tal-qrar permezz tal-maħfra, jagħtina lilu nnifsu fl-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw, jagħtina lilu nnifsu, jagħtina kontinwament lilu nnifsu fis-sagramenti kollha. Dan hu l-mod li Ġesu għażel biex jibqa' magħna. Bħalli kieku jrid jgħidilna li m'hemmx mod ieħor kif nistgħu nibqgħu ma' xulxin tassew. Ħlief li nagħtu lilna nfusna. U biex tagħti lilek innifsek, il-gratification ma tistax tkun instant, trid beda ftit. Forsi llejla kontu tagħmlu xi ħaġa li tagħtikom iktar gost u iktar pjaċir, kieku mortu tagħmlu xi ħaġa oħra forsi iddivertejtu x'imkien. Milli li ġejtu l-Knisja. Imma dan l-istejl, dan il-mod ta' Ġesu u dak li għamilna tassew bnedmin u tassew li talla. Jew nitolbu lil Marija ili jgħixet din l-esperjenza tal-Qdusija fil-milja tagħha, tant li ġiet merfuwa, ġiet intella fis-sema, nitolbuha biex tilna wkoll. Tatina dan l-istejl, tatina din l-esperjenza li jixtieq minna għal ġid tagħna, għal glorja tagħna bina Ġesu. Ejjew nistqarru dak li nemmnu, jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmum. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħall-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar Magħmudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies nagħmlu kuraġġ fit-talb tagħna lill-Missier għax nafu li hemm kotra kbira ta' qaddisejn li
li tidħol għalina u għall-bnedmin kollha, nitolbu ngħidulu Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Għalli mamdin kollha biex jikbru fil-qudusija bis-smieħ tal-kelma, bis-sem tagħhom fis-sagramenti u bl-impenn ta' imħabba lejn l-aħwa nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Għal minu responsabbli fis-soċjetà biex jaħdem għal ġustizzja u l-paċi fost il-bnedmin nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Għal minu fqir u nieqes mill-ħobs ta' kuljum, għal minu imnikket, għal minu maħqur jew marid, għal minu vittma ta' mibeda nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Għalina biex ngħixu fil-fedeltà l-ispirtu tad-diskors tal-muntanja, ħalli jistħoq ilna nissejħu u nkunu wulied il-missier tas-sema nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Ejja nagħmlu talba l dawk li minħabba li d-dinja tippreżentalna dan il-ferħ issa, tkun kuntent issa. Allura jispiċċaw iħossuhom barra minn din id-dinja u jaqgħu fl-istress, fid-depression, fi problemi kbar, għax iħossuhom li mhumiex kuntenti u allura mhumiex bħal kulħadd. Ew nitolbu għal dawn in-nies li qegħdin ibatu għax ma jaċċettawx li s-sakrifiċċju u l-frustrazzjoni tbatija tagħmel parti għal wiċċ ieħor tal-imħabba. Nitolbu. Salvana Mulej bit-talb tal-qaddisin. Missier, int waħdek qaddejs. Atina l-ispirtu tal-qdusija kif tajtu lill-ibnek Ġesu li joffra ħajtu għalina u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Nibqgħu bil-wieqfa l-offertorju. Fl-ewwel ittra tiegħu San Ġwan jgħidilna araw bliema mħabba ħabna l-missier, nistgħu nissejħu wlied Alla u tassew aħna. Bħala wlied maħbuba ta' Alla noffru l-ħobs u l-inbit biex jinbidlu fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu fil-waqt li nsieħbu l-offerta tagħna bil-kant.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nemmnu mulej li l-qaddisejn tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqa' din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġeħ tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżlu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti llum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għall belt qaddisa tiegħek Ġerusalemm tas-sema li jomna fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex ifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bogħod, aħna wkoll qegħdin inħaffu lejja bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li intajtomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u mal-qtajja tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, u speċjali il-benfatturi tal-Katedral, Nazarenu Marija Xerri, Nikola Mikallef, il-familja Grek u Joseph Miftur, u ħutna l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' Santurs la Verġni u Martri, u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom nfaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, issa eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf u lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun fiha. Fil-ktieb
fil-ktieb tal-Apokalissi San Ġwan jgħidilna is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf. Nersqu lejn Ġesu, il-ħaruf li jneħħi d-nubiet tad-dinja u nirċevuh fl-Ewkaristija bil-fidi biex nilqgħu ir-rigal tas-salvazzjoni li jixtieq joffrilna. Waqt li nagħmlu dan inkantaw flimkien mal-kor. nitolbu. Aħna naturawku Alla, għax fost il-qaddisin kollha tiegħek inti tassew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek biex minn din il-mejda mħejja għalina pellegrini fuq l-art naddu għal-festa tas-sema pajjiżna bi Kristu Sidna. Nixtieq nfakkar li għada 2 ta' Novembru nagħmlu tifkira solenni tal-erwieħ mejtin kollha. Il-quddies hawnhekk fil-katedral ikun bħal nar ta' ħadd. Fit-tmiem din l-Ewkaristija waqt li l-Eċċellenza tiegħu flimkien magħna s-saċerdoti nirsqu qrejb in-niċċa ta' Santa Marija, illum fil-75 anniversarju tal-proklamazzjoni tad-Domma nagħmlu it-talba tagħna. Talba li fija nresqu it-tagħmiet u l-preokkupazzjonijiet tagħna, id-dawl u d-delijiet ta' ħajjitna f'isem il-komunità kollha. Imbagħad wara dan il-pontifikal niltaqgħu fil-pjazza tal-katedral fejn ikun hemm talba għal paċi. Fl-aħħar nett infakkar li nhar il-ġimgħa
hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Novembru fil-5:30 ikollna s-sija tal-ħnina divina u fis-6:30 ikollna l-qudisa ta' riparazzjoni lill-qalb ta' Ġesu. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, inroddu ħajr lil O Marija wis grazzjuża, inti l-om li sed glorjuża, inti l-bint, inti l-arrusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdu fl-eternità. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba',